Il-kap nazzjonalista Lorenz Gonzi u l-viċi kap Simon Busuttil felu it-tielet ġimgħa tal-kampanji elettorali preżentaw lill-Kunsillera Nazzjonalisti l-programm elettorali li fi kliemhom se jwassalhom għal rebħa oħra. Hawn huwa il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. L-Ingliż jgħidu it boils down to this. Dan huwa il-programm illi għandu fid-9 ta' Marzu irrebbaħna l-elezzjoni ġenerali. Lorenz Gonzi ġustifika l-fatt li l-Partit Nazzjonalista qiegħed iwiegħed biss roħs fil-kontijiet matul il-lejl, għal fatt li matul il-lejl ikun hemm il-friġġ u l-freezer jaħdmu. Li anki l-familji tagħna, mela aħna fid-djar tagħna mhux il-kol kemm aħna, għandna friġġ li tiqpa' mixawla, għandna freezer li tiqpa' mixawla. Semma wkoll il-wedi li qed jagħmel fil-qasam tas-saħħa wara snin fejn il-problema tal-mediċini out of stock kienet persistenti għalli se jipprova jagħmel ħiltu biex jindirizza. Aħna se nippruvaw nagħmlu ħilitna biex qatt ma jkollna mediċini out of stock, ħalli nkunu ċari. Tkellem ukoll dwar proġetti li qalli se jkun qed jiftahom hu bħala Prim Ministru. Fl-2013 l-iskola sekundarja tal-bniet tal-Ħandaq sa niftaħha jien. Għamel ħin sostanzjali jitkellem fuq il-weda li jagħti tablet lill-istudenti, iżda naqas milli jagħti dettalji dwar kif se taħdem is-sistema fosthom meta l-istudenti kollha se jingħataw it-tablet u liema kotba se jkun fihom. Matul l-interventi li saru waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spikka l-mod ta' kif ħafna mill-kelliema ignoraw il-wedi tal-Partit Nazzjonalista u nfexxew f'attakk kontra l-proposti tal-Partit Laburista. Oqgħodu attenti bil-proposti li għamel il-Partit Laburista. Muscat għalilna Malta tagħna l-koll. Pero Muscat naħseb ħadd żball, mhux Malta tagħna l-koll rid tgħidilna, pero Malta int tat-tagħna ukoll. Periklu li Alla ħares qatt mhux biss periklu għan-nies tal-Inħawi, imma jekk Alla ħares qatt ikun hemm inċident b'żewġ tankijiet tal-Guns ma' ġenb il-Power Station. Oħrajn bħal Europarlamentari u kandidat nazzjonalista David Casa faħru lil Lorenz Gonzi għax qed iwiegħed li selaq il-Power Station tal-Marsa 3 snin wara dak li l-istess Lorenz Gonzi kien wiegħed. Il-Power Station tal-Marsa fl-2014 se tingħalaq. Skont Lorenz Gonzi, il-Partit Nazzjonalista kien lu jaħdem fuq dawn il-wedi għall-aħħar 13-il xahar.